Għandi appuntament. ħamsin minuta tard, sur avukat. Skużani, madre. Ma nafx kemm se tara kut kelmek issa, dal-ħin tkun qed tisriħ. Fejn qiegħda? Hemm mara. Ftakar li batu żmienek kisa. Għod attenta li tgħidilha għax tibgħat għand il-ħalliq. Inti swara Alessandra? Jien l-avukat li ċempilt il-ġimgħa li għaddiet. Xtaqt inkellmek dwar xi wirt ta' missierek. Wirt. Jiena ma nafx wirt. Għaddew ħafna snin. Ma niftakarx. Ġifieri qed isment u fejn miktub xi wirt marbut mal-isem ta' Xandru. Sfortunatament dan Xandru qatt ma sirt naf min kien. Ma nafx, ma niftakarx. Li qalu li inti tafu sew. Le, Minu Xandru? Sor Angelika, ejja, Sor Angelika, Sor Angelika. Għajt li minu Xandru. Ejlu, xtrit. Id-daraħ dak it-tifel iwadda bil-ċebel. Xandru wkoll kien iħobb iwadda bil-ċebel. Speċjalment iċ-ċaq. ċaka unek għasab ġerreċ il-ħut kollu. Ej, sta
jekk immorru dara ma jkollokx tikol toqgħodx teqret għax ikun kollu t-tort tiegħek. Kont! Ejja x'messni, ejja ġib il-kop! Ejja! Ejja ddumx! استنى تا ورا بطنيها تا بطنيها نصمر الدار ونكلوها في نفسنا اجبر دينا الاخباريات الاخرين هو يا همر ويا هي هاللي يسا طب شنو نعملوا منك نقل زين Lesta, kem tixraq lek dil-libsa, jizek pupa. Dal-basket għamilt lek biex tajħobs bizzejt kif tħobbohin. Grazzi, Karl. Għalina ma tajniex grazzi li bistek sabiħtajt, issa saneħu għalija ta' Grazzi li l-ek u kol, Geri. Ek mela, u l-iskola għamel moħħokem ħat jitallem, għax jiswa li lek. Lesta l-prinċipessa tijaj. Esta. Mela tlaq. stenna! Issa kollox blaġna, l-ewwel toqgħod gerrix lil ħut. Issa qabdek il-ġuħ, issa stenna. Ma fjakkajt. U intu dejjem fjak, xejn ma jxebbak. Imqarli tal-limt iskola kieku għall-inqas ma kontx battara ditbadija qudiem wiċċek. Mela jekk tkun sajjiet xi għajb. Le, imma li kieku tal-limt l-iskola. Kieku xogħol issib kemm trid, imma sajjiet mhux dejjem jaqbad il-ħut. Man kien hawn missieri. Dak dejjem kien jaqbad ħut. Veru. Il-ħut kien ixommu minn 7 mil il-bot. Għajt li fuq, ma. U xi tridni ngħidlek, kemm se ndum ngħidlek l-istess storja. Imma nixboqat nismaħħa. Għajdili, ma. Għajdili. Iva kollox sew ħanajdilek. Ta' bilħaq missierek kien sajjiet mill-laqwa. Tant li sħabu kienu jgħidulu il-prim. Abda tajba l-lejla l-lejl! Nizikħar dejjem l-Allah. Darba qam kmini ħassoltu biex joħroġ fuq il-baħar ħalli jilħaq l-aħjar post fejn jitfax biki tiegħu. Bħal dejjem fil-għaxija mort nistenni ix-xatt. Dakinhar qalbi ħebbritni li kien se jinqala xi ħaġa. Rajt id-dajjes l-oħra deħlin kmieni aktar mis-soltu. Ittantajt nara nilmaħx fuq l-orizzont id-dajsa ta' missierek, imma ma rajta mkien. Stephen, l-li tiegħi kif għadu ma ġiex? Ma nafx. Tlaqna qablu għaxem barra rizqa mal-tempata kera u tħanna l-ġewwa l-irdus. Li, ba'dak xarfejn tuħot tinkwieta taf. Jekk hawn sajjiet li għaf li rjaħat u t-tempu għazewġek leli. Tebżax, jafx fil-ħantu jdabbar rażu. Stephen qalli biex ma ninkwetax. Imma aktar ma beda jgħaddi l-ħin, aktar bdejt ninkweta. Killet twallejt ta' ħajti.
Il-maltempa tal-inqalat kienet waħda mill-qliel. Bin is-sema nfetħu b'qilla kbira. L-irwiefen għadni nismuħħom ivenfnu f'widnejja sissa. Ma stajt nagħmel xejn, ħlif li nitfattama tiegħi fil-Madonna tal-Grazzja. Tlawt bil-ħerqa Madonna tal-Grazzja ħares lill-leli tiegħi f'din is-sija tat-tiġrib. U rassejt ma' qalbi l-kuruna tar-Rożarju. Żewġi. Dik kienet l-aħħar sajda ta' missien. Imma għaliex ma daħalx qabel? Kieku kien jeħles mill-maltempata. Is-ser kien daħħalha f'rasu li jkabbar id-dajsa biex jagħmel aktar wisalħut li jagħmel. Biex jaqla xi ħaġa iżjed ħalli jkun jista' jibgħatek l-iskola titgħallem. Dakinhar kien qabad maqda kbira, imma rid jaqbad iżjed. Kien għadu d-dawl. Kien jaf bil-maltempata. Imma is-soqa ftit ieħor. Aħjar ma s-sogra xejn. Kieku għadu għam magħna. Mhux xorta għalma mhux nitgħallem l-iskola. X'intru? Ma rridekx titkellemek fuq missier. Fil-fond ta' qalbu qatt ma rid iħallina. Dak li għamel għamlu għaliex kien iħobbok ħafna. Is-sogru li ħada kienar swielu ħajtu. Għalhekk għandek titgħallem l-iskola biex ma jkollokx għalfejn tieħu sogru bħal dan. Ma, xiex ralek, ma? Xejn ibni. Xejn, m'għandi xejn. Għali u ċilant. Pensa xeħi! Tira ġitħa, nirgattu fizni ġaraj, sa' jistospendi. Ma mux huma beda l-ħajlu. Ċindaħalx, sa' zomlaw, tal-eżempju li qetta tieħ, mux ta' bxejn it-tifel jitħol bla sizla, meta jara l-lommu bla sizla ta' minnu. Mu, għalek tajbajn tal-ħaġa wahda biss. Itlaq. Mur! Inti taħseb li inti bħal ħafna, mux bil. Istirna ħuġġa li tarzaf minni, ma fiex tabdew, ma fiex tabdew, ma... Kif morna l-lu? Dejna l-istoria tal-assedju l-kbir. Dina lik. Grazzi, papa.
Is-sejħa li mmorru għal għaliex Karmi l-lum u dik li ħassajrilna xi ħaġa tajba u bim il-lebbi biex inkun nafsa tħawrilna dik. Isma' dok mhux Stephen tiegħek hemmhekk mela llum ma ħareġ bid-dajsa? La, dak ilu 4 tiem mixħut fit-sodda bl-imxija. Imma llum ħassu ftit aħjar u qed tilesti xbiegi għal għada. Giuseppe tal-qroq ukoll kemm mixħud bl-imxija. Mela jkolli ngħid hawn xi passa jien. Isma' bil-ħaq, x'għandru fejnu? U min jaf, dak dalodu bakkark min iktar mis-soltu ħareġ qabli. Lini, x'ġralek? X'ġralek lini? Ma nafx, badni ġeħek bir fl-istokku, tax tinkisanti. Ma Marija Santa ma kellek xejn. Lini? Lini? Ma traħzaf titsannar. Lini? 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 Iva x'ġralek Lini? Stefan! Stefan, oġġela x'li nazza ħażin! Marru, xintajt, xintajt. Issa del-ħin li jmur witelajn. Dak tajt. ċerti nies m'għandhomx żejt fuċċhom. U inti l-Sur Pawla dak ma drajtux. Dak ma jafx jgħidle qudiem il-karità. Mbagħad li n-nies ta' witilajn jirrispettom wisq. Għax meta jmur hemm fis-sajf għall-vileġġatura tgħidx kemm jilqawh. U inserta illi daw li ġew iħabtu joqogħdu ma' ġenbu, ħbieb sew. Taf il-għala jirrispettawhu. Għax japprofittaw ruħhom minnu għalhekk jirrispettaw. Lanqas ħabba ma jtoħ tal-visti li jagħmel rukkaża. Is-Sur Pawl hu stess ma jitlobhomx flus. Dak jaf kemm jitħabtu biex jagħmlu solt. Is-Sur Pawl qalbu tajba u jħobb jagħmel il-karità. X'ġara sabi? Konna maċċat ħażen ħafna tingis bistoku. Tassażin.
Xandru ġi? Fej seta mar biex damda Ma, wasalt. Ara saver, mal-entaw. Xabda tajba mint l-lum. Ibli, ommok, issa ħażin. Xinu, fejna? Il-tabib maħħa. Kiefer il-mart. Meta ma jkunx hemm tama ta' fejqan. Għalhom Xandru. Ma kienx hemm tama ta' fejqan. Damet titħabat mal-mewt. Sakemm fl-aħħar. Saver, xuħsib xarbra moħħa biftit il-ma frisk forsi ntafula xi ftit. U jekk minn ħina li uħor tmissila mhux oftejja biċċaniedja ma tagħmilx ħażin lanqas. Hemmx ta' madu. Ikolli nħajt li m'hemm mebda. Każijiet bħal daw min iġarrabhom ikun wasal f'xifer il-mewt. Kemm kellha tarat batija. Isa, Saver, għamil kuraġġ. Ftakar f'dak l-imsejken tifel, tħallix jarak tibki taf. Taf kemm għandu qalbu sew. Għamil dak li għatlek. Xandru. Dal-waqt inħallik għal-dejjem ta' Fejsa il-ma. Ismani, is li s-sir tifel tajjeb ta' ħalli s-sir raġel tajjeb. Sir Paul. Għawni. Wedni li s-seti għosim Xandru tijaj. Idu, il-bissati taħbaġli. Issa aktar importanti li tistrih. Xan, jis li tizma mis-Sur Paul. U ma tonna suf xejn, smajtni. Versa lejja u bazzeka l-aħħar darba. Raġejni s-sir. Qabad li dejja. Raġi biex juħedni mija. Tisom li dejja. Xan titlob għalija. Titlob għalija. Unibirek. Maħ. Waġibni maħ. Fejn qiegħda maħ. Tallini x'waħda maħ. Waġibni maħ. Tallini x'waħdi.
Lesta Sur. Kif mu? Is-saftijem kollox mad-deffin. L-ispejjeż ħallihom fidejk. Imbrusha. Imma bliema dritt jew awtorità tabib ħalli Xandru miegħu. Il-familjari ta' Xandru ma qalu xejn. Xandru ma kellu l-ħadd li fommu. Jilħaqlu Sur Pawl. X'ġifieri? It-tfajjel ħadu miegħu biex bekk ħata fil-proprjetà ta' ommu lemma kellu ħadd min jiġi minnu u murara kemm informa lill-awtoritajiet konċernati jew inkella għadu dak li kien jaqbel lilu. X'qed tagħmel? Aħjar nifquha. Għaliex? Għaliex inti minn ma dritt, m'għandekx dritt inti tiġġudika bniedem li laqqas biss tafu dan il-bniedem. Għax ma nistax inniżżel li xi ħadd jagħmel ħaġa bħal din bla ma gwadani għal xejn. Min ser jagħmel ħaġa bħal din għal xejn? Min għandu qalbu tajba u għal-grazzja tal-Alla għatawna ħafna minn dawk in-nies. Inti taf kemm hawn Maltin li jagħtu donazzjonijiet għal xi tifel jew tifla bil-Brażil. B'dawk id-donazzjonijiet ikunu kapaċi jtuhom saqaf, skola u ikel lil dawn it-tfal. U dawn jagħmluh biss għall-glorja tal-Alla u għal xejn aktar. Allura issa Xandru mar joqgħod il-belt? Mar joqgħod il-belt. Mitluf aktar minn qabel. Għaliex dak iż-żmien bniedem li joqgħod fir-raħal ġiet tkun okkażjoni speċjali biex tmur il-belt. Għal Xandru kienet taqliba kbira. U dak it-tfajjel Bertu kien joqgħod viċin ta' fejn kien joqgħod is-Sur Pawl? Le, ma kienx joqgħod fl-istess triq. U dakinhar li Xandru wasal il-belt, Bertu kien marit bid-deni.
Saddum titaħżew dik is-sodda, mela ma tafx xenu. Ejja, ħalli nifrex is-sodda u rrid ninnaddafa. L-inqas ħwejġek ma biddek qabel tħalt fis-sodda. Mela murara kemm għamiltom sbieħ il-lożor ta' taħtek. Il-ħalib tal-biraħ flaxija għadu ma xrobtux. Puh, għalik. Ekta, aħli, minn fuq li sibt minn ħen għalik. Fej sejjer? Barra fej. U barra jek esek il-ħozzi, mela trid in-nies jgħidu x-traskurat ta' tifel ġab it-tabib. Ommok qatt mal-mitek illi mallit u m'għandek tbaħbaħ wiċċek, u għallin taħsel taħdirajt, għal-imxi. Ejja, ħantik banju, ejja. Issa għek kien l-istak wara, ejja, imxi. Imma rridu naraw se nagħmlu taf għax il-purnara dal-għodu se jibdew jitellaw ix-xogħol għal ġol imħażen. Mhux għadha kellhom itellawh. Ma x-xogħol ta' qabilna ta' ħaddieħor inżamm l-uffiċjali tad-dwana għax sabu li kien hemm xi diskrepanzi fil-fatturi. Issa x-xogħol tiegħek kemm li jittalla mid-dwana. Enrico, Bertu ma nafx għandu, qed jirtot fuq is-sodda bid-denni li għandu. Aħna jixtieġi Pompi kbar. Tlettem il-darba ħomet ix-xogħol ma rridx id-devozzjonijiet. Qed nitkellmu fuq it-tifel. Xbla tabib, bas-soltu. Dak qed jitħabbik, qed jittiħabbik, qed jilagħbek. Fistu, issa jkun jafulek. Itlaqa. Ma tarġax tidħol mill-bibi ġewwa tal-uffiċċju. Itlaqa. Nafu xi ħadd fost l-uffiċjali, nafu li xi ħaġa. Martin, Antonio Mikil. Naslu. Inta deġen, mor il-ħasel ibda. Għajja, izza. Dak il-ħmiċ li għandek fuqek. Kemm ilek ma tinħasselx waħda din. Mara daqxejn. Iżel għal-ħubtejker. Ejja, għaddas rasek. Ejja. Kammu kiesa. Issa ħalik mill-li kisaħu. Għawnek, imdorrin xort oħra mwit il-għaj. U għawnek kull-jum trid tinħasel. Ejja. Ma najdlekx, dak il-ħmiċ kollu jaq. Il-mod għad jow. Ux bil-mod. Għada għad jobrux. Għandek ħmiċ, ma importax billi jobrux. L-għal jmur il-ħmiċ u l-kallu li għandek. Is-sabun għaddina ġurnija għarnini. Issa l-ħalħuħ ma importax. Tem, għara xeħmiċ xirex. Xarru kaza. Issa l-listi naħħieħ. U minna dal-qoddim, waħdek trid tibda tinħasel. Għara xeħmiċ għandek, laqqas li tira s-sabun bil-fix li għandek. Ja, ħara daqxej l-ilma diġa sar is-suwet x'waħna din. Mux bil-mod ejja, ejja ħanorok l ftit ieħor. Xejn gravi. Riħqawi niżillu għal sidru dak ċaralu temmi. Issa niktiblek ftit id-duwa għad kuċċarina 3 darbit kuljum. U ħalli ħawġew għal 5 tiem sħaħ. Jekk kultant tiftħulu ftit it-twieq biex tinbidel l-arja ma tagħmlux ħażin laqgħat. X'għandek dot? Xejn. Xejn kif? U mela ħana ħbib ta' xejn. Int ħuħsib dak it-tifel. Is li ma tħallix joħroġ, jekk jieħu riħ fuq ieħor ma nafx kif jgħaddiha. Imma qed nistħi ma trix titħallas. M'għandekx għalfejn tistħi. Tistħi xejn. Uħsib tijak n-nifsek, fimtni? Etnajdlek bis-serjetà, uħsib tijak n-nifsek qabel ma jkun ta' twis. Ki kollok bżon lajnuna tijaj, ta' fesi. Rajtu Baptist. Lil-min? ċassar, isek mitix tajx dunja, li t-tifel li ġab il-bira s-sultan. Jena mara t-ħat u qasem xnara. Raħel,
Zdidna issa. Xejn ma jonqosna. Min x'kien daħalajt? Naqqas li kieku kont se titemaw int. Kif sirt laqas issa kelmek dal-aħħar? Kif qed tarani kera? Issa minix martek, donna xi kull sokka. Għax inti s-seksa kwis fuq in-nies. Marra tas-salib, tara fuq min se taqbad u tajt fuq xaħat. Naraw xi biċċa drab ħażina. Menti, taf li nobodu dal-klim u xorta tibqa' għaddejja bil-kantalina. Tajjaġ, ma mhux isimak is-surpaw. Issa li kieku għalla ħares qatt kien it-tifel tagħna. Bla u bla missier. Fajt! Min, Salvutana? Ma urid kieku Salvutana ma jekk taħt ħajt bil-ġuħ daqs kemm ġifi. U għalas, mfaqat il-bużieqa, Salvutana. Għax ma tajt salvu tiegħek, għax minni qatt ma semma. Waqqas jisma' taf għalfejn isibni dak biex insaqqa fuċċi mal-ġustizzja biex noħorġu mill-lawċi li jkun daħal fih. Għalhekk, għalkemm issa ħadak li ħaqqu. Jisa fejna fien, trobbija qaddisa tajtu. Tajt li xejn kemm għaddis. Għax ma tajtx li bis-seksik tiegħek tliftlu t-triq tal-irġulija għajt. Għaddis ħej. Diadema fuq rasu joqsu biex kun għaddis miexi fl-art. Sikket il-sinek, imissek tissi titkellemek fuq ibnek. Alla rwieħ, ġewk tajjeb dawn il-ħwejjeġ. Qatt ma kelli ħwejjeġ bħal dawn. Zbieħux, u kemm se jkollok iktar. Dal-ordu kmini, is-Sur Pawl batni biex nixtrilek din it-tibdila. Issa waħda minn dil-ġimgħa jrid min jieħdok ħalli nixtrilek żewġ tibdiliet oħra. Ommi. Ommok dejjem ommok tibqa'. Jien ukoll lift l-ommi meta kont daqshekk. U tmur fejn tmuru jħennu għalik kemm iħennu għalik. Lila tkun trid. Għax bħala mhux ħassib. Posta ma jħodula ħadd. Missa, daqseg biki taf, għax ħadġibajna jkomor nar. U xin jiġi s-Sur Pawl, nkunu rridu ninżlu isfel biex niklu. U kulħadd jinduna li kontet tibki. Għaw ġen tagħmel. Bonġu Patist, is-Sur Pawla u qiegħed? X'ettu? Għandi dal-pakket għalih. X'fih? Għax il-ġimgħa l-oħra kont għaddej minn wara l-bib tad-dar tiegħu. U sib dan il-par żarbun mormi u għaraftu ta' żarbun ta' rużina. U ġbartu u flejtu sewwa. U kull ma kellu kienet it-takkuna ta' seq ix-xellukija, imtajra. Il-ġilda tiegħu wara kemm għadha tajba. U jienet blu par żarbun bħal dan. Jintrema, qed min jaf kikun sewwieħ. U hekk għamilt. Sewwejtu wara, ġibtu qisu ġdejt issa. Ma jmissekx tistħi tiġbur affarijiet morbija bil-art. Inti taħseb li s-Sur Pawl siqa tant fil-baxx illi li beżarbu morbi li t-tifla tiegħu. Is-Sur Pawl għandu minn fejn jixtri. Xin għala Patist? Xejn Sur Pawl, xejn. Għaw, Fredu l-Iskarpan. Inti taf inti dejjem inventa u joħloq l-istajjer dak. Għandu par żarbuna għalik qal. Inti ħadd xi par żarbuna t-tiswija? Ma jidher li ġib tadda żarbu. Taf x'jista' jkun li ġara Patist. Li Garit raddak iż-żarbu. Ħasset li għandu bżonn tiswija u qabda daħaditulu. Fred, inti żgur li dak iż-żarbun huwa tiegħi? Għax propjament, Sur Pawl, dak iż-żarbun huwa ta' Rosina. Il-ġimgħa li għaddiet il-mit it-takkuna. Garit ratu u ermitu. Fredu raħ u rranġaħ insomma.
il-ranġa, ta' fin. Jidher li xi tajjeb ħafna. Ma ħalli issa narħaw x'għandha xi tajt Rosina. Rosina! Rosina! Ara, mela wasal, papa. Lanqas majtek tasal. Ara x'jidhirlek minn dak iż-żarbun, Rosina. Dak iż-żarbun bħalli kelli. Dan iż-żarbun tiegħek. Ma iż-żarbun li kelli marret li takkuna. Imma sabu Fredo l-iskarpat u sewwijulek biex tkun tista' terġa' tilbsu mill-ġdid. Grazzi, Fred. Kieku taf kemm kien għal-qalbi dak iż-żarbun. Ara, papa, ġabuli daqs li kieku ġdid. Ver, Rosina. Proset tassew. Dawn tiegħek, Fred. U Messul Pawl, jien li għamilt mhux għal-flus, imma bi pjaċir. Jien minnek ġejt biss rajt. Jekk mhux se toħodhom se nieħu għalija. Patist, hemm dik il-bixkila bil-frott li għandek kif ġibt, u lil Fredu miegħek għażilu l-isbaħjar ma għażilhomlu waqthom. Grazzi, Sur Pawl. Għandhom bżonn l-ġil kollha bħalek kieku fid-dinja llum m'hawnx ġob u m'hawnx faqar u m'hawnx xejn. Kulħadd jaqsam dak li għandu ma minn m'għandux, Sur Pawl. Proset. Imxi, grazzi ħafna. Imxi, Fred. Tabba u s-sejtek biex meta nkun man niset niddiskuti x-xogħol. Ma taħbad se nidħol fuqna, Tamil għalek! Tamil għalek! Sibel qoddim in-nies! Anki għall-loġ tijaj, jkun nafxini, meta tiġi dawn, daqs kemm huma tajbin jistgħu jagħmlu l-għaddeni, jekk tużhom ħażin. Mxiex għal.
Issa baqalek 4 jiem oħra u bni. Iprofa qod bil-aqal forsi tfittex toħroġ minn hawn ġew. it-tabib żammit żgur mhux ħejħodni lura lejn daru. Fuq dak li ġara fija waħħal u ħtija tiegħu li ninsabgħu ġew. Issa dak li kien u dak li sar. Huwa faċli għalik għal missieri titkellmu hekk. Huwa jiena li qattajt l-esni maqfula u ġew ma'. Isma' minni ibni, jekk trid li t-tabib jerġa' jikseb il-fiduċja li kellu fik, kompli sejjer bil-aqal anke meta toħroġ minn hawn. Noħroġ minn hawn. U kif se niekol? Nilbes irrid. U mit-ras irid ukoll. Għal dak sibtlek ukoll. Arazzija kemm qed lestilek kamra fid-dar tagħha. Xejn tibqa' l-belt u tkun viċin tagħna wkoll. Tabib bħal ħfidejja nipprova nikkonvinċi jien. Għalkemm issa żdidna ħej bla ħsieb. Papa, dak it-tifel li ġiegħed magħna, fejn jgħat? Naħseb li f'kamartu. Għaliex? Kont se nsaqsih irċilab miegħi. Aħjar li naħseb. Nitħassru. Jidher imdejjaq. Xi ġralu, papa? Ġrawlu bosta ħwejjeġ binti. Aħna l-importanti issa li nagħmlu ħeditna kollha biex ngħinuh. Sur Paw, nirriduk malaj. Ix-xara, min irid? Is-sur Nerikba tiegħek biex nagħmlu fih sad-dar tiegħu. Jaqgħu, it-tifel ġu tara l-dani? Semmini xi ħaġa fuq martu. Mela, murħu paċenzja l-estil il-karozza, l-est il-bagalja uniti. Rosi, fu paċenzja għal. Issa nizjek, għax għandu bżon għarġ mala, bat inkomplu għal. Mizzak tis, wara daqstant okkazjoni ta' maħfra tħallas li dan il-mod. Imma l-lum dan għafimt. Nitispjaċini bissa l-missierek. Għal-umma, għax daw dejjem imxew mi jaħib l-ġolija. Dan għasibet jemmeq li jen bint. Tamlilom għajb, bl-għamejja l-tijak int. Missa, issa sanatik fid-dinja l-polizija. Xieġran? Ma nafx eżatt.
Kont jaf fl-istudju tiegħi u smajt bħal ħoss kbir, bħal xi ħaġa tqila btaqa' fl-art. Ġejt hawn narġa' u sibta qiegħda mal-art. Imma di mhux daqqiet biss għandha. U anke l-polz batut ferm bil-kemm nista' naħossu. Sibt din il-kaxxa tal-pilloli tiġri fl-art. Naħseb illi ħadithom fuq ix-xorb illi kienet tixrob. Eskludix il-fatt li kienet diġà fis-sakra. Di mhux tajdejja, naħdu l-isptar ħalli jsiru l-aktar eżamijiet ikun. Li tgħid li nagħmlu. U mhux li dejjem noqogħdu nistennew li jiġu għalija xi nitilfu ħafna żmien prezzjuż. Naqbdu naħduha aħna s-sastef. Naħduha mela. Salvo! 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 Għatlek jien min itwilet tont ma jmux kwadru. Malli rali xini Malti ma baqax tork fuqu, għamil li kellu jagħmel u qabes il-baħar. Toni Bajjada, għodos taħt l-ilma. X'kien instemet sparatura kbira. Toni kien sab kartell mimli bil-porvli u taħ in-nar. Ix-xini tork sar f'biċċa. In-nies ta' fuqu ma deriċ iżjed u l-baħrin ta' xini Malti għajtu Vittorja u nxteħtu għarkub tajhom fl-art biex jirringrazzjaw l-Alla li kien ħelisom mill-mewt u mill-jasar. Dak il-ħin instema leħen jgħajjat. Evviva San Gabriel! Evviva Malta tagħna! Daqshekk papa, aqra li ftit ieħor. Ma nitlaħx naqra iżjed, għajjejt wis illum. Issa kompri aqra ħin tagħta. Ma jnilek nkun irrid, għax min pjaċir nisimak. Imbagħad naqralek biċ-ċoħra mela. Issa, orqod. Orqod issa. Papa, dak it-tifel li ġibt, Xandru, ma tantx ħaga żbija. Għaliex qed tgħidlek? Dawn l-aħħar 3 ġimgħat lilu hawn, lanqas kellemni darba. Anzi, jagħmel minn kollox biex jaħrabni. Mid-dera jħobb joqgħod waħdu. Ma mhux għax maħarx crosspeak taf, dak sakemm jidra. Issa ħanejlek kif nagħmlu. Għada waqt li nkunu qed nieħdu l-kolazzjon flimkien, inħajru biex jibda jilgħab miegħek. Tajjeb hekk? Issa orqod ħanna. Xan, jaqawa ħalta frasek li tagħmel personal beach. Jew qed tisfija xawin illum. Tisfi xej u xrob dak il-kafè dal-waqt jiksaħlek. U minn lum il-qudiem qod ruħek ta' ġewwa hawnhekk. Inti se tmur Gerit, minn hawnhekk lesta. ċant, jina naf li indilettant tal-bahar u tħobb tmur tistant. Sina għandi daqxej tawejla u għat forsi tibda toħod li ħsieba int. Taf intina biex xogħol li kolli. Ma tantx insib ħin biex noqgħod nisboħ u nnadda fiha. U toħod li ħsieba int. Kif nagħmel il-ħsieb li noħroġ sagħtejn rejjex, insiba lesta. U anke int meta jkollok appit toħroġ, issiba bil-lest ukoll. Nagħmel kif tgħidli sulpa. Le, mhux tagħmel kif ngħidlek, jiena ma ridek tagħmel xejn kontra qalbek. Jekk inta ma tkunx trid, aqbad u għajdu ma jkun ġara xejn. Le,
Il-baħar inħobbu. Papa, nista' mmur miegħu xi darba? Jien ukoll inħobb immur fuq il-baħar. Mela le? Anzi, għax ma tibdewx mill-lejla stess. L-lum ġurnata sabiħa. Najt il-karni tlestilkom biex tejħobs biżejt u tkunu soħdu għama. Issa sa' kolli mura, sar ħafna ħin. Qabel mur indur il-morda jrid għandi għadja ngħaddi għamela. Intom komplu biex xorbu l-kafe. U tinsiex, mbagħad tgħaddi u turih dik il-pupa li xtrajlek dal-aħħar. Trid tara l-pupa tiegħi? Ejja ħalli tara. Tridx nilagħbu. Ara, inti t-tabib u jien inġibtlek it-tifla biex tara. Sur tabib, ġibtlek it-tifla biex tara għax ma tiflax. Għajdli għaddi, mela qatt ma lafta din il-logħba? Għaddi. Għandha ħafna sola u ma nafx se naqbad nagħtiha. Issa missila l-polt. X'ħa naqbad nagħtiha? Meta tmiddaw tqajjimha, tniżżilix u tollix bis-saħħa. Le, mhux hekk. Inti titratini d-duba li għandi nagħtiha biex inkun nista' nfejjaqa. Ħa iktib li x'għandi nagħtiha. Ma nafx nikteb. Tinxarru każa hi, int tabib u ma tafx tikteb, it-tobba kollha jkunu jafu kollox. Mhux vera, kieku t-tobba jafu kollox, kieku ma kinux ħallu lill-ommi tmut. Issa mur għand tabib ieħor u ma nidirx iktar quddiemek, int ħmar ma taf xejn. Rosie, fejn marx Andrew? Ma nafx, komet nilagħbu, is-superja tara jiġri. Mela x'ġara? Ma rridx ifraq lill-pupa u għatlu li hu tabib ħmar ma jaf xejn. Le, binti ħasra, qatt ma missek kellimtu dak il-kliem iebes, dak it-tfajjel għadu kif ġarrab il-mewt tommu. Ma kontx naf. Għandek raġun. Missierek ma qallekx biex ma jsewwidlekx qalbek u tiftakar fit-telfa tommok. Ħemmu nilħu u nitolbu jaħfirli ma jċin weġġalu qalbu. Rosina, fejn sejra? marret tiġi barra dal-għodu. Marret tilħaq il-xandru għax naħseb li tlewmu xi ftit. Smajta dej?
xatlek jien? Sewwa ħsibt li dak it-tifel imħassar u jekk it-tabib ma jqgħodx attentu jiftaħ għajnejh se jħassar dik it-tifla wkoll. Sewwa jgħidu biżejjed ikollok larinġa waħda mħassra f'qoffa biex tħassarlek u tnawwarlek il-bqija tal-larinġ. U le, Gerit, fej sejra brasek. Tlew mhux ftit ta' tfal li huma. Kienu qed jilagħbu kellhom xi nuqqas ta' ftehim dak kollox. Allura fejn marret tiġri wara Xandru? Għax bla marida tweġġatlu qalbu u marret titolbu skuża. U għen tħallejta? X'fija b'daqshekk? Kellhom bżonn ċertu nies li jgħidu li huma nisa u rġiel tal-affari tagħhom meta jindunaw li jagħmlu żball li baxxu rashom u jitolbu skuża. Allura li titlaq u tinfiret minn mal-familja l-aħjar ħaġa li tista' tagħmel Malti. Għandha bżonn il-kura, minn hawn ma tistax tfiq. Ġuli għandha bżonn li xi ħadd li jifhimha. Tajt li hawn ġew ħadd ma kien jifhimha. Ma ġejx biex noħloq argumenti. Jien nitkellem fuq il-fatti. Ma l-fatti huma li martek privat tikkommetti suwiċidju għal ftit ma rnexxilix. Salva biss b'miraklu. Ġulja għandha bżonn tmur il-bot minn hawn. Bekk inkunu nistgħu narfu x'in il-problema u ngħinu assolvija u toħroġ minnha. Vesta, x'in trid nistgħu mmorru su Pawla. Tibżar sabiħ. Jiena se jkolli moral ftit biex infiq. Meta jgħaddili, nerġa' niġi lura nkunu flimkien bħal qabel. ħaniġi miegħek ma. Da ya Aziz, int m'intix marit. U m'għandekx bżonn fiq bħali. Jsira jiena nismorda bissa. Ma jiġri x'jiġri. X'bilek ma nitsikqat.
Fejn semmu, Robert? Għalija xorta. X'għandek, Bert? Xejn. Is-soltu nsejdilna x'għandna nagħmlu u fejn ħammorru. Ejja, x'għandek aptit nagħmlu? X'għandi aptit? Għandi aptit nifex najat un werza. Nkisser kull ma jiġi qudiem għajnejja. Għandi idea. Naf il xi ħadd li tista' tinfex fih. Xejn, ngħaddu sija żmien. Imxi, u żvoga fuqu. L-ħeda ma ġietx. Min jaf fejn ħada dak il-kibx ta' tifel. Issa li ġi s-sur Pawl jkun jaf, għadam serjen għalan kwiet. Iva se tibqa' hemm? Kemm inti demmek bired? Muru fittix li dik it-tifla fejn marret. Jekk għandix noqgħod niġri f'dan it-temp, mela kif? U xi tridu jiġrila? Mhux l-ewwel darba li ħarġet? Jinnaf li mhux l-ewwel darba. Jien mhux lila li minix naf dan ma lil dak il-minal ta' tifel. Dan għajlu lis-sur Pawl biex issa l-inkwit kollu ġej għal wiċċi. Iva se tibqa' hemm titliqa muru fittix ir-rosina. Imma kif ma nistax noqgħod 5 minuti kwiet bil-qiegħda b'riġlejja mistrieħa? Għaliex. Aħjar immur il-barra milli noqgħod nisma' dak l-insieni taqtaq fuq dnejja. Għallimmun nara fejn idik. Xortina tajba, imma laħ. Issa kif temna bjed. X'intaraw li fidi dik il-kaxxa li għandu ħdieħ? Oħorġu, għaddu żjaz minn bih. Isa, Fred, ejja u dak għandek il-ħila. Għal daqxen. Isa, istar oħra. Jwara xaqt tagħmlu lek. Jaqqa b'dan il-ħadd. Tix niftħuha. Iva, niftħuha. Ifta ħaber. Għara fiex xi kemm xabed. Għam xam. Ritratti maktur. Dan il-maktur qed tosfred. U dawn min huma? Dawk ħalluhom, dawk marti u liedi l-assistien. Dawk l-assistien, le! Għaddom! Rosa tiegħi, x'għamlu lek? Ujt kejta tiegħi. Għatta għamilt l-għunda. Għaslu kek. Ma taqtux bizzejiet, ħalluhom morru għal xogħolkom. Jaw tiġi minnu, għandek mnejn tirtu. Forsi mistu xi ħaġa. Għattilkom ħalluh. Ħallina ħabib, mhux beħsiebek it-telefon għal kollu mintux. Tajt mhux ser niddejjaq minnek. X'ġralek, Fred? Għara x'għamlu għalit kejta Marija tiegħi. Għaliex għamiltulu hekk? Morru l-bot minna u fejn ma narakom x'atfall bla qalb. Imxi morru lem. Klaqna nisċuċċeċi. Għax bajt nisma' bikun wieħ.
Nafx it-tabib ma jridekx tersaq li lawn. Għandi bżonn il-flus ma. Dan kull ma baqali. Huda, bżonn tirsisti ħalissib xi xogħol ibni. Saħta, daw biss għandek. Ma tix iżjed ibni, fittax mulli ma jmux iġib tabib u tibqarax il-spotja. Fittax mulli, ma. Hetta raħda l-maktur. Dan kienet ħettitu li binti Marija meta kienet mixħuta f'eħta sodda. Papa. Marija, għax qomt it-tabib qallek biex ma tqumx minn ġa sodda. Għalax għamilt lek. Sabiħ, binti. Sabiħ. Missim xaħalli nerġa' npoġġik fis-sodda. Damet sena daqqa sejra l-qoddim u daqqa sejra l-ura. Ma kienx baqa li solt fuq xiex naħlef. Kull biċċa deb u għamara li kelli għamil ta' flus. Id-dar ma kien baqa li xejn. Darba, ribt mim is-sajf. Niftakar. Kien il-ħadd fil-ħodu. Dal-waqt għandu jasal tabib. Issa jgħaddilek. Dal-waqt ma jkollok xejn. Binti besqet, bosta dem.